Aktar opinjonisti akademiċi, professjonisti u persuni minn oqsma varji tas-soċjetà qed isemmaw leħinhom kontra l-emenda li rtidaħħal il-Gvern Laburista ta' Robert Abela, emenda li permezz tagħha se twitti triq għall-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Din id-darba wara l-President Emertu Mer Luis Colejro Preca wara l-eks deputat mexxej Laburista Joe Brincat u saħansitra l-President George Vella kien imiss lill-eks kunsillier u esponent Laburista Desmond Zammit Marmara li jitkellem b'saħħa kontra l-mossa tal-mexxej Laburista. Fil-blog tiegħu fis-sit newsbook.com.mt Zammit Marmara jikteb li mill-2013 l-hawn f'Malta ntilfu l-valuri u pajjiżna daħal fi sqaq u insista li inutli li nkejlu kollox b'kejl materjalistiku. Zammit Marmara jistaqsi xi prezz qed inħallsu għal dan kollu u jekk il-prezz kien it-telfin tal-valuri allura ħallasna prezz qares. Huwa jistaqsi x'sar minnhom il-prinċipji demokratiċi f'pajjiżna u kif il-Prim Ministru Robert Abela qed jiddeċiedi dwar xi ħaġa tant importanti bħall-kwistjoni tal-abort meta m'għandux mandat elettorali mill-poplu. Jistaqsi wkoll li il-Prim Ministru qed jiġi jaqgħu jqum mill-poplu fil-maġġoranza assoluta tiegħu huwa kontra l-abort u fakkar kif li mgħoddi l-Partit Laburista minn dejjem kien partit favur il-ħajja u qatt ma kien favur mewt ta' min hu bla vuċi biex jiddefendi ruħu. Desmond Zammit Marmara jgħid li llum il-Partit Laburista għandu ħafna nies progressivi fih danu li jħarsu lejn min huwa kontra l-abort bħala persuni li ma jimxux ma' żminijiet tal-lum. U għazit jgħid li jħossu jiddardar meta jara l-kampanja li qed issir minn ċerti nies sabiex l-abort jidħol f'pajjiżna. U jaċċenna l-fatt li hawn min ta' parsi jrid diskussjoni dwar l-abort, imma biss sakemm id-diskussjoni tkun dwar kif se jidħol l-abort u mhix dwar il-moralità jew aħjar l-immoralità tal-abort.